Il-Parlament Ewropew approva l-aktar pakkett ambizzjuż tal-klima li se jopera b'mekkaniżmu soċjali ta' bosta biljuni magħtija permezz tal-Fond Soċjali għall-Klima li ħadem fuqha David Casa. Ma' Net News David Casa spjega li l-fond ta' 86.7 biljun euro se jipproteġi l-familji u negozji żgħar mill-effetti ta' tranzizzjoni klimatika. Il-Kummissjoni Ewropea se tavalwa pjan dettaljat dwar kif il-miżuri jkunu mfassla u implementati bil-fondi jitħallsu biss ma' tlestija tal-istadi u l-miri li jitpoġġew. Iċ-ċittadini Maltin mistennija jibbenefikaw minn żieda ta' 10 darbit aktar fil-fondi taħt il-ftehim provviżorju fejn ġew mobilizzati ftit aktar minn 60 miljun euro. Dwar iż-żieda għas-sema ċittadini Maltin, David Casa qal li kien hemm raġunijiet b'saħħithom li jsir dan favur il-poplu Malti. L-MP Nazzjonista kien in-negozjatur ewlieni għall-Fond Soċjali għall-Klima fisem il-Kumitat tal-Impjiegi u l-Affarijiet Soċjali. Miżuri fil-Fond Soċjali għall-Klima se jkunu finanzjati fil-biċċa l-kbira minn fondi tal-Unjoni Ewropea b'rata ta' konfinanzjament minoritarju mill-Istati membri. Casa spjega li l-punt tal-fond u li jbaxx il-kontijiet tal-enerġija u li l-Ewropa titbiet mill-fuels fossili. Dan jista' jsir billi jsir investiment fl-effiċjenza tal-enerġija kif ukoll fl-enerġija rinnovabbli. Il-Fond Soċjali għall-Klima huwa l-pedament tal-politika soċjali tal-pakkett adattat tal-55 li jindirizza kwalunkwe effett sproporzjonat li l-miżuri tal-klima jista' jkollhom fuq familji vulnerabbli u mikro intrapriżi.